Is-self hu mod konvenjenti biex tixtri xi ħaġa li kieku tieħu żmien biex tixtriha. Pereżempju, meta tixtri dar, is-self jippermettilek li tgħix f'darek sakemm tħallasha. Hemm affarijiet li ma jkunx għaqli tħallas għalihom permezz ta' self, pereżempju, it-tieġ jew biex tagħmel tajjeb għall-ispejjeż tax-xahar. Meta tiddeċidi li tissellef, kun ċert li tista' taffordja l-pagamenti tad-dejn u ma tpoġġix pressjoni addizzjonali fuq il-budget tiegħek li tista' twasslek biex toqgħod lura milli tixtri affarijiet importanti bħal ngħidu aħna ikel sostanzjuż. Qabel ma titol fid-dejn, saqsi lilek innifsek. Għandek tiffinanzja spejjeż bħal xi btala jew l-aħħar mudell ta' mobile permezz ta' self, jew għandek tfaddal għalihom. It-tfaddil se jieħu aktar fit-tul, iżda dan ifisser ukoll li tħallas ferm inqas għall-oġġett la darba mhux se jkollok tħallas l-interessi. Jekk tiddeċidi li tħallas xi vaganza permezz ta' karta kreditu, staqsi lilek innifsek jekk hux se tkun kapaċi tħallas lura l-pagamenti fix-xahar bl-interessi li hija spiża addizzjonali. Jekk tonqos milli tħallas il-pagamenti ta' kull xahar, dan jirriżulta f'penali imax fuq il-pagament u kif ukoll il-bank jikkanċella l-kreditu tiegħek. Għaldaqstant, jaqta' sors importanti ta' fondi addizzjonali. Kun konxju mill-ispejjeż tas-self ta' flus. Ġemma tissuġġerixxi dawn il-pariri biex int tkun konxju li qiegħed tissellef b'mod responsabbli. Tissellifx biex tħallas l-ispejjeż ta' kuljum. Għal ħtiġijiet li m'għandekx bżonn jew għal djun oħra. Għamel budget tal-infiq, tfaddil u self ta' xahar u ċċekkja kemm tista' taffordja l-pagamenti. Ikkalkula wkoll spejjeż għal li jista' jinqala matul is-sena. Isellef biss dak li jkollok bżonn u dak li tista' tħallas lura b'kumdità. Uża il-kart tad-debitu u tonfoqx aktar minn dak li kalkulajt fil-budget tax-xahar. Fittex u ċċekkja r-rati tal-interessi u oqgħod attent għal tariffi addizzjonali. Għażel it-tip ta' self jew is-servizz ta' kreditu li jolqot il-bżonnijiet tiegħek sew. Ħallas il-pagamenti fil-ħin sabiex tevita l-penali u interessi żejda. Evita li jkollok diversi sorsi ta' kreditu, partikolarment b'numru ta' cards ta' kreditu differenti. Jekk tagħżel self b'rati varjabbli, kun konxju li l-pagamenti se jiżdiedu u jonqsu skont ir-rati tal-interess tas-suq. Biex tkun finanzjarjament b'saħħtek, huwa importanti li żżomm id-djun tiegħek fil-livell li tista' taffordja. Se jkun hemm mument li jkollok problemi ta' immaniġjar ta' flusek u bekk trid tiżgura li meta dan iseħħ tkun tista' tikkontrolla d-djun tiegħek. Kif tista' tasal biex tkun taf l-ammont ta' dejn li int tiflaħ għalih? Sempliċi, biex tiddeterma l-livell tiegħek ta' affordabilità tad-dejn, l-ewwel elenka d-dħul disponibbli tiegħek. Jiġifieri, id-dħul wara li tnaqqas it-taxxa fuq id-dħul u l-ħlasijiet ta' kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali. Imbagħad ħares lejn id-djun kollha tiegħek. Jekk id-dejn tiegħek jammonta f'20% u inqas, int mixi tajjeb. Jekk ikun bej 21% u 35%, qiegħed espost għal riskju. Jekk ikun 36% u aktar, qiegħed fl-inkwiet. Jekk il-livell tiegħek ta' affordabilità tad-dejn huwa 36% jew ogħla, hu l-passi li ġejjin. Evita li jeżid id-dejn. Ħallas id-dejn fuq l-elementi essenzjali tiegħek l-ewwel, bħad-dejn fuq id-dar. Wara dan, żgura li l-ewwel tħallas id-dejn li għandu l-ogħla rata ta' imax u rata perċentwali annwali. Ara jekk tistax iżżid id-dħul tiegħek sabiex tkun tista' tħallas aktar mid-dejn tiegħek. Pereżempju, tagħmel xogħol part-time, taħdem overtime jekk hemm opportunità. Ikkomplementa x-xogħol tiegħek b'impjieg għal rasek jekk int għandek sena.